It-tnej filgħodu f'Jum Santa Marija saret il-5 edizzjoni tal-pellegrinaġġ bil-muturi. Dan il-pellegrinaġġ beda mill-Imġar u mar lejn Ħaddinkli, żewġ parroċċi iddedikati lil Marija Assunta. Il-festa ta' Santa Marija f'dawn il-parroċċi tiġi iċċelebrata il-ħadd ta' wara il-15 ta' Awwissu. Miet ta' persuni inġabru quddiem il-parroċċa tal-Imġar fejn il-muturi irħowla wara van li fuq kien hemm ritratt tal-istatwi ta' Santa Marija taż-żewġ parroċċi. Wieħed mill-organizzaturi, John Mikallef, tkellem ma' News dwar l-għan ta' din l-attività. Dan il-pellegrinaġġ inna nagħmlu ħissa għal 5 darba, nituqu mill-Imġar innamlu l-ġirja nagħtu minħar ormi u nibqgħu tal-lejn Ħaddingli, dan ħajġi ġbir għal hospice movement. Tajjeb, li idna ma nagħmlu issa peress li kien hawn dil-pandemija konna qtajnija. Waqt dan il-pellegrinaġġ inġabru 650 euro għal Hospice Malta. Dawn il-flus se jmorru għal proġett ta' kumpless li se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'Malta fejn pazjenti morda bil-kanċer u mart ieħor jingħataw kura paljattiva mingħajr ħlas u servizzi ta' appoġġ lill-qraba.